It-ħassib ta' esperti fis-settur finanzjarju dwar l-iskema ta' dejn sigrit tal-Partit Nazzjonalista ikompli jikber. Il-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil illum ammetta li l-partit mhux ser ikun qed jagħmel ebda eżerċizzju ta' due diligence biex jiżgura ruħu li l-flus ma ġewx minn imkejjen illeċiti. Minflok ser ikun qed iserraħ moħħu sempliċement għax id-donazzjonijiet isiru b'ċekk u jieqafhem. Qed naċċettaw biss flus illi jiġu b'ċekk. Mela allura diġà għaddew minn due diligence sħiħ il-punt imqajjem ukoll minn Janice. Due diligence għax ħajsir b'ċekk. Żgur. Li l-flus ser ikunu aċċettati biss b'ċekk hija ġdida. Sa ftit tal-jemilu l-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista Mario De Marco ma setax jew ma rridx iwieġeb meta mistoqsi l-partit u x'ser jaċċetta kontanti. Jekk kienu kif qed tgħid inti, għalfejn dakinhar meta jinsaqsejtu ma ħares lew qalli le mhux ħanaċċettaw cash. Forsi għamiltlu mistoqsija differenti, ma nafx. Le, ma għamiltlux mistoqsija differenti. Iżda lil De Marco staqsejni ħċar. Intom se taċċettaw flus cash minn min jiġi jagħti donations. Permettili. Ringrazzjakom. Saqam il-domanda ta' se taċċettawhom flus cash jew inkella le. Jekk fuq il-flus fuq l-idejn hemm l-inċertezza fuq is-segretezza le. Anzi, Simon Busuttil jemmen li l-ismijiet għandhom akkosta kollox jinżammu anonimi, eżerċizzju ta' bypassing tal-liġi tal-finanzjament tal-partiti. Taħseb li għandu jsir commitment biex l-ismijiet jiġu pubblikati? Loans privati huma loans privati. Simon Busuttil qal ukoll li kien hemm interess kbir iżda meta mistoqsi kemm wieġeb ma nafx. Suċċess kbir, irrid ngħidlek illi ġibdet interess kbir ċertu mod le m'iniex pożizzjoni illi ngħid. Xi due diligence se tagħmlu biex tiżguraw li